Però Tony iħobb iċ-ċikolata u kien jgħidli li iċ-ċikolata tirrilassaħ. Fil-fatt qabel ma jorqod l-aħħar ħaġa li jagħmel u li jieħu biċ-ċikolata. Però kien iħobb jixtri dawn il-ċikolati li jkunu triangolu biex ma nagħmelx reklam. Tal-metru. Tal-metru. U da kellu skrivanija. U kellu l-iskrivanija, kella żewġ ċuċuħ, ġifieri kellu l-wiċċ ta' fuq u mbagħad taħt kien iżomm dan il-ċikolata u xin jidirlu jieħu biċċa minna. Allura jiena kont nassu li mhux jatem, nittawwa lejn iċ-ċikolata t-tul tagħha, jekk nara ċ-ċikolata hemm nofsa nieqes ngħid għandna trabil, il-juni għandha trabil. Jekk tkun għadu biċċtej biss ngħid illum ġejja kalma l-ġurnata. Allura kont niċċekkja mill-ċikolata. Kellu bagalja ma posta wkoll. Norma. Ħanoqogħdu niksfu ħaman norma di, kellu bagalja. Niftakar meta kien imur Brussels, kien imur il-bagalja u kienet jisu s-sajz apposta biex iġib kaxxi ta' ċokolatin jew dawn il-tal. Peress il-trajeglu kien daħħalhom kontra xulxin u kien jimli jaħżab fuq, eżatt. Imma aħna konna ngawdu għax kultant kien joffrilna, jiena almenu ġieli joffrili biċċa Kien jiġi biex ċokolata. jaqassam anzi. Ma aħna għandna dokument siw Ejje, fil-fatt hawnhekk għandna xi ritratti, all right, ta' Tony Zarb li sfortunatament l-ewwel wieħed li ħataraw kien Tony Zarb meta ma kienx waslitlu l-bagalja f'waħda mis-safrit li għamel araw wiċċu hawnhekk kemm ma jidirx li hu kuntent araħ. Imbellaħ li ma waslitlux u mbagħad hawnhekk għandu ritratt ieħor, però din id-darba nimmaġina li wara l-ikel araw naqxej kif irnexxielu jsir biċ-ċikkulata li tkellem fuqha Manuel kien għandu iżżar hemmhekk. Mbagħad l-aħħar ritratt din id-darba wa ritratt ta' Tony Zarb din id-darba qed jurina iċ-ċikkulata daqsi xi ħobba, daqsi x'ħobba Ton. Urina ftit. U ekku hemm mara daqsi xini tajjeb. U aħna ħassejna illi għandna nirrapportaw dan kollu, le? Ekku, u aħna peress nibżaw għalih, tajjeb, batna l-iktar persuna qaddisa illi għandna fit-tim tagħna u batna lil George Lannej tal-Mulej biex ikellem u jwiddeb ftit lil Tony Zarb araw daqsxejn. Kollu sew bibtijaj, jiena George Lannej tal-Mulej, dejjem inħof, dejjem għaddej. Merħba George, merħba. Tony, U b'għaddej, għakkak ma t-tfoli speċru għalli b'għaddej. ħalli vejtita. Tony, jillilek inħobbok u nixtieqlek biss ġejt. Però ħajkolli niġbidlek widnejk b'dina lejt. Mux kbira ġbittini. Tony, int raġel kabbari, mhux aringa u nixef bħali. Int mexxejt il-Union isek blata. Pero għaluli li s-segret kien iċ-ċokolata. Tajjeb, mill-qallek jaf nisir. Mill-qallek jaf nisir. Għaluli li kont ġorra miegħek fil-bagalja. Ukoll. Kemm lem u kemm law. Bħal meta n-nies isifru magħhom iġorru l-malja. Jena Tony, ħajkolli ngħidlek. Ċokolata minn malja jena. Jena Tony, ħajkolli ngħidlek issa daqshekk. U tibqax iġġor iċ-ċikkolata fil-ġdid. Madnix. U laqqas taħt id-desk. Laqqas tista' Għalhekk biex inħalqu. U konsulent mal-Prim Ministru nispera li qiegħed kuntent għalhekk iċ-ċikkolata iktar tmissiex ħalli jekk Alla jrid ma nibqgħux nidru daqsix. Tajjeb. Nieħu l-parir tiegħek. Ejja, ma leġu xejja. Grazzi Tom, grazzi għamil mija wkoll. Dejjem inħoff, dejjem għaddej jiena George Lannej tal. Mulej,